Demokrazija hija l-aqwa mezz li għandna llum biex niċċelebraw id-dinjità umana u biex nassiguraw il-ħarsien sħiħ ta' drittijiet umani u l-paċi fil-komunitajiet tagħna u fis-soċjetà Maltija. Saħqet dan il-President ta' Malta Mer Luis Colero Prega fl-aħħar diskors tagħha bħala President ta' Malta fiċ-ċerimonja ta' Jum ir-Repubblika. Irringrazzjat lill-Gvern u l-Oppożizzjoni tal-li dejjem ta' widen għall-kritika tagħha. Dan kien privileġġ li ġie misluf lili bis-saħħa tar-rappreżentanti tal-poplu fil-Parlament. Għall-ewwel darba il-ħatra ta' President ta' Malta kien hemm qbil unanimu dwarha, kemm mill-Gvern kif ukoll mill-Oppożizzjoni, minkejja li kon ġejja min-naħa tal-Gvern. Jalla dan il-qbil unanimu jkompli jirrenja għas-suċċessuri tiegħi għaliex il-President ta' pajjiżna m'għandux ikollu partiti, iżda jrid jaqdi lill-poplu b'lealtà u b'kuxjenza u mhux biex jintoġob. Fid-diskors tagħha l-President ta' Malta tkellmet dwar oqsma differenti fosthom il-ġustizzja soċjali, il-qasam tal-edukazzjoni, it-tfal u żgħażagħ u t-teknoloġija. Qalet li f'dawn l-4 snin talmet ħafna u quddiem l-awtoritajiet fil-Palazz tal-President qasmet magħhom esperjenza li baqgħet f'moħħha. Ma nista' ninsaqat li dik it-tfajla li b'qalba maqsuma irrakkontat li quddiem sħaba kif kienet qed tiġi bulid u jixtiequla li jaqbadha kanċer. Mhux se ninsaqat tidmugħ f'għajnejn sħaba tal-klassi. Nistqar magħkom li ma nistax inneħħi minn quddiem għajnejja dan l-episodju. Il-President ta' Malta tkellmet dwar ir-riforma kostituzzjonali fejn serħet ras kulħadd li l-proċess tar-riforma se jkun eżerċizzju li se jiġi mistieden jipparteċipa fih kull min jixtieq sabiex bħala poplu ntejbu u nagħmlu l-Kostituzzjoni rilevanti għal żminijietna. Tkellmet ukoll dwar ir-responsabilità li kull wieħed u waħda minna għandu meta jagħmlu użu mill-mezzi soċjali. Saħqet li dritt tal-libertà tal-espressjoni huwa sagru f'demokrazija sħiħa li taħdem, iżda dan ma jfissirx li nistgħu nabbużaw minn dan id-dritt. Il-fake news sar l-ordni tal-ġurnata bir-riskju li l-poplu jemnu u jiġi aljenat mill-verità. Għalhekk inħeġġeġ biex min jagħmel użu mill-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali ikun rispettuż fil-mod ta' kif jikkomunika il-femiet diversi tiegħu. Nappella wkoll li l-kull minnu fil-ħajja pubblika biex kun meqjus u rispettuż fil-mod kif juża dawn il-mezzi ta' komunikazzjoni għaliex hu fid-dmir li jagħti l-eżempju. Intant Jum ir-Repubblika tfakkar bil-parata annwali Trooping the Presidential Colour fi Pjazza San George. 160 membru tal-Forzi Armati ta' Malta akkumpanjati mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta ħadu sehem fil-parata. Preżenti kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien mas-Sinjura tiegħu Michelle Muscat u ż-żewġ uliedhom, flimkien ma' personalitajiet importanti oħra f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.